Il-proposta tal-Partit Laburista dwar emendi fil-liġi tal-IVF kienet fuq fom ħafna minn dawk li attendew għar-Rally Team Malta tal-Partit Laburista fil-Padiljon Sportiv ta' Kordin. Minkejja il-proposti marbuta mal-emendi fil-liġi tal-IVF jolqtu biss sezzjoni tal-poplu, il-qalb kbira tal-Maltin u Lawċin tħoss għal kull ċittadin. Waħda minnhom li huma daw tal-IVF dejjem kien kuraġġ kbir nista' ngħid li wieħed li toqgħod fuqu u ħajkompli jżidu. Min-naħa tiegħi waħda mill-iktar li affettwat għax għandi ħbieb tiegħi u familjari li affettwathom ħafna. Tat-tfal l-iktar jien tfal għandi, ma dawk l-affarijiet li qal pereżempju li n-naħa l-oħra affarijiet li weġġawni għalla forja jien għandi, imma affarijiet li l-dak l-persuna weġġadu żgur. Tal-IVF. Mela jien għandi kollega tiegħi illi mill-Italja għax ma kienx jaffordja ġie jgħix Malta u jaħdem magħna. Jaħdem ġifri kollega miegħi. L-Italja ma kellux finanzi biżżejjed biex jagħmel l-IVF. Aw Malta għal grazzja talla għandu tifel bis-saħħa tal-Gvern Malti u issa li se jerġa' jagħmel tat-tieni wild il-dal-bniedem da proxmu ħajarġa' jkollu iktar ċans. Kollox hu l-IVF, l-iskejjel, għal-kodba, hemm iż-żieda, children allowance, kollox hu. Kollox għandu jorqod il-poplu Malti u għawċi. Fuq fom iż-żgħażagħ preżenti kienu l-proposti marbuta mal-istudenti u anke l-lotja ta' 1500 euro lil ġenituri ta' dawk kollha li jkomplu jistudjaw wara 16 sena. Ħafna żieda fl-istipendju wara diġà żidna ħafna, il-1500 għall-ġenituri tagħna biex inkomplu nistudjaw. Nasbu li huma miżuri ovvjament li jgarantixxu futur aqwa u li m'hemmx alternattiva oħra l-Partit Laburista. Kollox hu waħda minnhom tal-edukazzjoni jiena ġenitur. U għek jgħajna fl-istudju ta' tifla għammorru tajjeb, u għana pala ġenituri, dawk l-1500 jgħajna. Ta' tfal u l-eżamijiet li tawna low levels u children's allowance. Definitely tal-first time buyers tal-10,000 f'medda ta' 10 snin ħatkun tajnuna kbira għalina for sure. Il-weda ewlenija tal-Partit Laburista fil-qasam ambjentali u li permezz tagħha se jsir 700 miljun investiment fi spazji miftuħa hija mistennija minn ħafna. L-iktar waħda li għaġbitni fuq l-ambjent hu waħda prima u soda. Il-pensjonanti wkoll kienu ottimisti għal futur isbaħ. Żidna 15 euros fil-ġimgħa. Aħna l-pensjoni laqtitna fuq medja ta' 5 snin tajba ħafna, morna tajjeb ħafna. Li tagħna l-pilm li b'xejn mediċina, b'xejn issib kollox, illu fuq il-berarju issib kollox. Ma bissa tmur għall-mediċina minnu l-età tiegħi u ħadd tixtrija, ħassiba fuq aħna ngħidu l-karta roża. Tolli l-ewwel wieħed għax pensjonant għandi 73 sena. Illum il-pensjonant jista' jgħin in-neputijiet qabel ma kontx nistantihom, illum il-ġurnata nista' naqbad intihom xi ħaġa milli nista'.